Wara biss minuta minn mindu ħal ġurament tal-ħatra ta' deputat laburista wara li kien elett mill-elezzjoni każwali tas-7 Distrett, Gavin Gulija irriżenja minn deputat laburista, konferma tal-manuvri tal-mistħija li qed jadotta l-gvern f'din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, f'dak li ħafna qed jiddeskrivuh bħala pjan ċar biex is-siġġu jimtela minn persuna magħżula minn qabel. F'diskors li għamel wara li ħal ġurament tal-ħatra bħala deputat laburista, Gavin Gulija qal li hu għamel 7 snin chairman tal-MTA u issa se jibqa' chairman ta' din l-awtorità, meta sa 24 sija qabel kien qal l-oppost. Iżda lanqas biss għaddi ġurnata li ma biddilx il-pożizzjoni f'mossa li kulħadd qed jinterpreta bħala waħda pjanata. Il-Ministru talabni sabiex nibqa' chairman sabiex nibqa' nissorvelja u nagħmel l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. La talabni l-Prim Ministru jiena aċċettajt l-istadina tiegħu u kwindi jiena ħanibqa' chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Kwindi jiena wara qed nagħmel din id-dikjarazzjoni se nkun qiegħed nippreżenta lilek, Sur President, il-riżenja tiegħi minn deputat ta' din il-Kamra. Bl-aktar persuna li mistenni Gawdi dejjem skont is-sorsi tagħna għandu jkun it-tabib Malcolm Paul Gallia, sindku ta' Ħażebbuġ. Persuna qrib ħafna Roberta Bela li mistenni issa jiġi co-opted fil-Parlament. Wara li seħħ kollu l-Partit Nazzjonalista stqarr li l-avvenimenti li seħħew wara nofsinhar jindikaw li Roberta Bela jinteressaħ biss mill-interessi partiġjani tiegħu u tal-Partit Laburista. Abela, bil-manuvri tiegħu reġa' waqqa' żufjett l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna meta Gavin Gulija irriżenja ftit ta' sekondi biss wara li ħal ġurament tal-ħatra. Il-Partit Nazzjonalista qal li ħadd ma jemmen li Roberta Bela u Gavin Gulija ma kellhomx kollox ippjanat minn qabel ma wettqu x-xeneġġata tal-lum bl-akbar disrispett lejn ir-rieda u l-għażla tal-votanti. Roberta Bela ma jiddejjaq minn ħadd u minn xejn biex iwettaq il-pjan tiegħu, sostna l-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija.